قبلهم على اليد. Sinjuri nilqawkom għal shooter tal-ħadd l-għada ta' jum il-mara. U l-lum li ħanamlu ħaniċċelebraw daqsxejn iktar il-mara nuru rispett kbir lejn in-nisa tagħna. X'impatt iħallu n-nisa fuqna. Mhux f'dak is-sens qed titkellmu eżempju fl-ewwel mara ta' ħajtek, ommok illi trebbik ġo żaqqa, u mbagħad tweltek, u mbagħad talmek l-ewwel affarijiet u tik dik l-imħabba li tiffurmak. Mbagħad jieħtlu n-nannit nisa, in-nannit nisa x'għamlu l-ewwel rabbew il-luliedhom u mbagħad illum il-ġurnata daru wkoll għan-neputijiet għaliex biex aħna jkollna ħajja normali biex niftehmu trid tħalli iktar it-tfal man-nanna biex toħsihom barra l-fatt illi jekk tittikol ikla tajba in-nanna tittejt għal ikla tboss. Forsi aħjar minn hekk. Boss wara, ma insomma, kompli. Insomma, in-nisa mbagħad jidħlu l-partner, il-ħabiba, il-mara, vera, jagħmlu differenza f'ħajjitna. Però għadna ngħixu f'dinja illi n-nisa bħal pereżempju fl-isports jitħallsu inqas mill-irġiel. U l-messaġġ li nixtiequ ngħaddu b'dan il-programm illum lin-nisa li qegħdin jarawna illi ftakru minn fejn tlaqna tajjeb. Għal żmien twil in-nisa kienu kkunsidrati li huma tajbin biss biex joqogħdu d-dar u biex jieħdu ħsieb it-tfal. Lanqas biss kellhom id-dritt tal-vot meta in-nisa bidlu d-dinja. Illum għadek tifla, forsi mill-lat fiżiku ħafna inqas mir-raġel, għax hekk magħmulin. Però da ma jżommokx lura milli għadha pitada tkun bħal Marie Curie, l-ewwel mara li rebħet il-Premju Nobel għar-riċerka tagħha. Bis-saħħa tagħha llum għandna l-X-ray machines li tant jaqbdu mar differenti u jsalvaw tant ħajjiet. Aretha Franklin li kienet l-ewwel mara li qatt tiddaħlef fir-Rock and Roll Hall of Fame. Serena Williams fid-dinja tal-isport fejn kif għedna sfortunatament in-nisa għadhom lura milli jitħallsu bħall-irġiel. L-Amerika għadha qatt ma kellha President mara. U Malta s'issa qatt ma kellna Prim Ministru mara, għalkemm għandna nisa li qed jagħmlulna onur. Nisa bħal Prinċipessa Diana, Reġina Elisabetta, Catherine Hepburn li bħala attriċi kienet minn tal-ewwel li kisret il-mentalità li n-nisa ma jirsux il-qiegħed. Madre Teresa dedikat ħajjitha għal ħaddieħor u rebħet ukoll il-Premju Nobel għall Paċi fl-1979. U nagħlqu b'Taylor Swift li r-records tagħha ivarjaw minn 46 Grammy nominations. U jekk tfittxu l-istorja ta' dawn in-nisa kollha li semmejna, dejjem se tiskopru li qatt ma kellhom ħajja faċli, imma kellhom id-determinazzjoni li jaslu għax in-nisa m'għandhom xejn inqas mir-raġel. Anzi kif rajna, kapaċi jkunu aħjar. Huwa jom il-mara ħassejna rwieħna fl-obbligazzjoni li mmorru qasmu ftit fjuri lin-nisa tagħna. Ninsabu fis-sit tal-proġett tal-Imsida Creek u llum ħankun qed induru l-inħawi u nqasmu ftit fjuri tal-okkażjoni għal jum il-mara. Tajjeb tlaqna. Happy Women's Day ta' jum in-nisa. Imma ġej, għadu ġej. Ciao. You're welcome. Il-jum tan-nisa tajjeb. Thank you dear. Thank you so Ciao, much. ciao lilek ukoll, Sinjura. Ta' jum il-mara. Tajjeb. Indeed. Ħantik bew sawa. God bless you. Happy Women's Day! Sinjura, Happy Women's Day! Ha! Bil-mod, ma jmux noħoddielu? Għal-jum in-nisa! Thank you. You're welcome, hey! Għal-jum in-nisa, hey! Waħda kull wieħed! Thank you. How nice. Grazzi tal-li intkom f'ħajjitna! Xini? Għal-jum il-mara! Thank you ħafna. You're welcome, hey! Waħda li kom ukoll, ha! Waħda kull wieħed! Għantilek na iktar li fija. Għantijom l-ok it-nej. L-axħar ġiġ fjuri għal-jum il-nisa. Thank you tal-li jintkom fħajjetna. Thank you. U aħna bħala dan u san qed nagħmlu xi ħaġa vera sabiħa qed nibatu lin-nisa tagħna xi jixtiequ minn għandna. Upp, biċċevejt mal-ewwel. Għaddi tfal, mur ixtri, għandi dik il-qadja għand għamelieli, okej, għadha li jiftu. Daħal tiegħi. Mela sinjuri, inselmilkom, all right, jiena laqqas bissa niftħu ħalli ma tiġix it-tentazzjoni. Narakom.